L-MP Laburista Cyrus Engerer jaqbel mal-proposta li ressa aktar kmieni din is-sena l-Partit Nazzjonalista li l-ambjent ikun protett bħala dritt fundamentali tal-bniedem. Waqt intervent li jagħmel fil-programm Extra Sajf li xandar fuq l-Istazzjon Nazzjonali, Cyrus Engerer qal bl-iktar mod ċar li l-ambjent ta' pajjiżna għandu mill-iktar fis ikun protett bl-aktar mod sħiħ fil-liġi, xi ħaġa li l-Partit Nazzjonalista ilu xhur sħaħ jinbotta l qudiem. Xi ħaġa li nemmen ħafna fiha. L-ambjent wasal iż-żmien illi bħala Maltin u Awċin niddikjaraw bħala dritt fundamentali tal-bniedem. Ambjent san, ambjent b'saħħtu jfisser s-saħħa tagħna l-bnedmin b'saħħitha għal daqstant għandna bżonn inbidlu l-Kostituzzjoni tagħna sabiex naraw illi l-ambjent ikun imnaqqax fil-Kostituzzjoni tagħna bħala dritt fundamentali tal-bniedem. Engerer spiċċa wkoll jattakka lill-Gvern Laburista meta qal li sallum il-ġurnata l-ambjent f'pajjiżna mhux jingħata l-prijorità li tixraqlu mill-Gvern ta' Roberta Bela fejn fost oħrajn semma l-każ ta' Ħondoq ir-Rummin. Semma wkoll kif bosta sindki qed jispiċċaw jaħdmu jistinkaw weħedhom kontra l-kurrent biex jipproteġu lil-lokalità tagħhom u jiddefendu l-ambjent mill-qerda li qed jippermetti l-Gvern. F'Ġunju li għadda l-Partit Nazzjonalista ppreżenta abbozz ta' liġi biex introduċi id-dritt tal-bniedem għal ambjent nadif, san u sostenibbli fejn ippubblika dokument b'linja gwida ta' xi jfisser dan l-abbozz. Dokument bl-isem L-ambjent nagħmluh dritt Malti. L-iskop wara din l-emenda u sabiex id-dritt tal-ambjent san jingħata lil kull Malti u Awċi, dan fil-waqt li ċ-ċittadin ikollu dritt li jżomm lill-Istat responsabbli għad deċiżjonijiet li jħallu impatt ħażin fuq l-ambjent, bl-iskop li jkun hemm anke prevenzjoni ta' deċiżjonijiet li ma jkunux favur l-interess pubbliku.